Sabiex tara li ma kotba qraw it-tfal, mur fuq il-profil tiegħek u għażel Educate. Hawnhekk qafas fuq il-klassi tiegħek. Mill-lista għażel Student. Mill-graf mal-ewwel tinduna li l-istudent qara xi kotba. Biex tara li ma kotba nqraw, mur fuq Reading Minutes u għafas fuq il-fleġġa. B'hekk il-kotba li nqraw jiġu fuq quddiem. Minn hawnhekk ukoll tkun tista' tara l-iskor li jkunu ġabu fit-test ta' dak il-ktieb. Jekk tixtieq tfittex xi ktieb partikolari, kemm tiktbu fis-search bar temm fuq.